Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech reġa' attakka lill-Gvern wara li fl-aħħar xhur ta' priorità lill-investiment fil-qasam tas-saħħa u l-għajnuniet lin-negozju l-ħaddiema biex jaffaċċjaw il-pandemija. Wara li dan l-investiment kien se jaħlud berbiq tal-flus, issa qal li dan hu gvern ħali. Dan meta kien mistoqsi jekk għadux jaħsibha li l-budget għal din is-sena u wieħed tal-virtual reality kif kien qal hu stess. Qegħdin f'Settembru għadek taħseb li l-budget għal din is-sena kien wieħed tal-virtual reality? Naħseb hu evidenti li dan il-gvern kellu jiddejjen il-miljuni għaliex propju huwa gvern ħali. Mifni fil-politika tal-austerità li ħaddan f'Mejju li għadda Bernard Grech kien diġà timbra l-għajnuna kbira li tal-gvern fi żmien pandemija bħala dberbiq ta' flus. Biex iġġielet il-pandemija, allura uża dawk il-ħafna miljuni li qalulna illi irnexxielhom iġibu b'surplus. U allura dan ġara, Sur President, għaliex il-gvern berbaq kollox. Lil Grech staqsejnieh direttament jekk għalih il-miżuri tal-budget kienu xħela. Dan meta fosthom kien hemm il-COVID Wage Supplement u żidiet fiċ-Children's Allowance u l-pensjonijiet. Madankollu fil-waqt li waqqaf lil ġurnalist milli jkompli bid-domanda reġgħetenna li l-gvern huwa ħali. Mela permetti li ftit Colin. Iva, dan huwa gvern ħali. Intant fit-tmiem il-konferenza li għamel fis-swieqi wara li ħal mistoqsijiet tal-ġurnalisti der skomdu u minnu fih lebbet lem. Fil-fixla li kellu hemmhekk der ixejjer lil persuna li kienet tiela miegħu fil-karozza. Dan għalkemm dan kien l-assistent tiegħu stess li filgħodu ġie miegħu bl-istess karozza.